In-negozji u l-industrija qed jistennew b'ħerqa r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Ikkonferma dan il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi. Kurmi qal li r-roħs fil-kontijiet tad-dawl għan-negozji huwa ta' importanza assoluta għall-industrija. Kurmi tal-kummenti tiegħu meta mitlub jirreaġixxi għal dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat li r-roħs se jsir kif imwiegħed. Ir-roħs li ġej huwa ta' importanza assoluta. Dan ir-roħs huwa ta' priorità assoluta għas-settur kummerċjali, speċjalment għas-settur tal-manifattura. Kurmi qal ukoll li dan ir-roħs se jkun qed iservi ta' għajnuna għall kompetittività tan-negozji. Jgħin għax bħalissa Malta għandha t-tielet l-ogħla rata ta' elettriku fl-Ewropa, dan ir-roħs jidher sa innaqqas id-distakk bejna u bejn l-average l-Ewropa fejn id-distakk se jinżel għal madwar 3 ċenteżmi issa. Allura se niġu f'pożizzjoni ħafna ħjar. Għalhekk huwa importanti li tinżamm u titwettaq din il-wegħda. Importanti ħafna għax qed nistennew ġifieri is-settur tan-negozju, speċjalment dak tal-manifattura, jaf biha din il-wegħda qed jistenniha u qed jaħseb għaliha fil-projections tagħhom fil-budgeting tagħhom għas-snin li ġejjin.